Hemm raġuni waħda biss għaliex il-Partit Laburista ħareġ stqarrija stupida tard wara nofsinhar fjum il-ħelsien biex jipprova jqajjem lil votanti hardcore tal-Labor. Hekk iddikjara l-editur tal-Independent dwar din l-istqarrija li ħarġet eżatt qabel is-sitta ta' filgħaxija meta l-kmamar tal-aħbarijiet fjum il-ħelsien irċevew email mill-Partit Laburista li kkundannat lil kap tal-Oppożizzjoni. Iżda l-Malta Independent fakkret illi ftit wara l-avveniment fuq il-monument tal-ħelsien fil-Birgu, id-Dipartiment tal-Informazzjoni li huwa l-oraklu tal-Gvern kien ħares stqarrija l-istampa b'ritratti akkumpanjawha jgħidu li l-kap tal-Oppożizzjoni kien rappreżentat fiċ-ċerimonja mid-deputat tal-Partit Nazzjonalista David Hughes. Il-ġurnal qal li allura dan ifisser li ma kien hemm l-ebda bojkott tal-avveniment mill-kap tal-Oppożizzjoni. Kieku kien hemm bojkott l-Oppożizzjoni ma kienx tkun rappreżentata fiċ-ċerimonja la minn Bernard Grech u lanqas minn rappreżentant tiegħu. Bit-tweġiba l-Partit Nazzjonalista qal li Bernard Grech kellu impenn oħra fil-ġurnata u kien bagħat lil David Hughes biex jkun hemm fismu. Wara kollox sostna l-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru nnifsu Robert Abela kien għamel l-istess ħaġa fl-2022 meta ma setax jattendi għaċ-ċerimonja uffiċjali. The Malta Independent on Sunday qalet li dan l-attakk mill-Labor kien sempliċiment tad-daħk. Bil-gazzetta ssaqsi għaliex il-Partit Laburista ħareġ dik l-istqarrija stupida fjum il-ħelsien. L-intenzjoni tajt il-gazzetta kienet biss li tinċita lill-eruq tal-partit.